Il qorti tal-appell ikkonferma s-sentenza kontra d-deputat nazzjonalista Tony Bezzina dwar l-iskandlu ta' xogħlijiet privati li saru fil-gażin tal-Partit Nazzjonalista taż-Żorrieq minn tliet ħaddiema tal-Gvern waqt il-ħin tax-xogħol tagħhom. Bezzina kien appella minn sentenza tal-qorti tal-Maġistrati f'Lulju li għadda li konfermat li l-Prim Ministru Joseph Muscat m'għamel l-ebda dikjarazzjonijiet folgħod u malafamanti fil-konfront ta' Bezzina. Fil-qorti kien ħareġ li Bezzina kien ġiegħel impjegati tad-Dipartiment tax-xogħlijiet jagħmlu dikjarazzjoni falsa dwar xogħol li jagħmlu fil-Gażin Nazzjonalista taż-Żorrieq. Il-qorti tal-appelli konkludiet li l-Prim Ministru kellu kuljet li jikkritika atteġġjament ta' Bezzina f'din il-kwistjoni li żgur kienet politikament imbarazzanti għal Bezzina. Qalet li dan kien każ ta' interess pubbliku meta tqis li Bezzina kien uffiċjal pubbliku involut fil-politika. Il-qorti tal-appell żiedet tajt li wara li l-Gazzetta Kulħadd ippubblikat l-aħbar dwar ix-xogħol li sar fil-Gażin tal-Partit Nazzjonalista taż-Żorrieq, Bezzina nqabad f'paniku u prova jillimi tal-ħsara. Fil-fatt innota li Bezzina talab li l-ħaddiema jiffirmaw dikjarazzjoni li kiteb u li ma kienx tirrifletti l-verità kollha. Żied li bħalli kieku dak ma kienx biżejjed, spiċċa ħadhom għad-nutar ta' fiduċja tiegħu biex jiffirmaw dikjarazzjoni oħra u jikkonfermawha bil-ġurament. Il-qorti sostnet li dan mhux il-mod kif isiru l-affarijiet u l-ħaddiema kellhom jitħallew ħilsa li jagħmlu dikjarazzjoni huma. Sostnet li l-ħaddiema affirmaw u konfermaw id-dikjarazzjoni bil-ġurament kontra qalbhom. Bikliem ċar qalet li Bezzina għandu jara fl-iżbalja u inqas jagħmilha tal-vittma jkun aħjar. Il-qorti qalet li l-konfużjoni komplett toħroġ meta Bezzina wasal biex qal fil-qorti li l-ħaddiema kellhom jitħallsu għax-xogħol. Iżda fid-dikjarazzjoni ġuramentat ankiteb li x-xogħol għamluh mingħajr ħlas. Fid-dawl ta' dan, il-qorti ċaħdet l-appell ta' Bezzina bli spejjeż kontrih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.